L-aġenzija Parks Malta għaddejja b'ħidma ta' tisbiħ tal-ispazji miftuħa. Din il-kollaborazzjoni ser tibda bl-ewwel proġett tagħha mal-Kunsill lokali ta' San Ġwann. Din il-kollaborazzjoni mistennija tara li dan l-ispazju f'San Ġwann ikun trasformat mit-telqa li bħalissa jinsab fiha. F'din iż-żona se jerġgħu jiġu installati bankijiet u vaska fost l-oħrajn. It-trasformazzjoni ma tiqafx hawn però ser jitwaħħlu siġar, pjanti u varjetà ta' ħwawar aromatiċi. Il-pjanti magħżula ser ikunu ideali għall-ambjent u l-klima Maltija. Il-Ministru responsabbli mill-aġenzija Parks Malta Miriam Dalli saħqet li wara dan il-proġett u fi proġetti futuri il-pubbliku ser ikun jista' jgawdihom minħabba l-ambjent li ser ikun qed joffri fejn wieħed ikun jista' jaqta' ftit mill-ħajja maġla li ngħixu fiha. Apparti li nkomplu ninvestu f'parks akbar, qegħdin naraw li nidentifikaw żoni żgħar fil-lokalitajiet differenti fejn nistgħu noffru spazju miftuħ lil familji u r-residenti ta' dik il-lokalità. Qegħdin nagħmlu dan b'kollaborazzjoni mal-Kunsilli lokali għaliex nemmnu li nistgħu nagħtu spazju miftuħ fir-residenzi u fil-lokalitajiet tagħna. Is-Sindku ta' San Ġwann Trevor Fenek laqa dan il-proġett u għamel referenza relazzjoni pożittiva li l-Kunsill lokali għandu ma' Parks Malta. Qal li din l-aġenzija ħadmet ukoll fuq proġett separat li ra tħawwil ta' 5,000 siġra u arbuxell madwar l-istess lokalità. Proġett ieħor vara ġewwa l-lokalità ta' San Ġwann, kollaborazzjoni bejn il-Kunsill lokali u Parks Malta. Il-Kunsill lokali flimkien ma' Parks Malta qegħdin nidentifikaw artijiet mitluqa u abbandonati sabiex ikonna ambjent aħjar.